Nilqawkom eżis aħwa Maltin u Għawċin u familja River of Love. Grazzi Ġessu li qed tiltaqgħu magħna. Inħeġġitkom biex intom ġibu pinna, notebook, ħalli namlu daqsxejn ta' Bible study flimkien, bħalma nipprovaw namlu blajna talla kull nar ta' erba', mhux għax fil-weekend le. U nħallu l-mulej kellimna, grazzi Ġessu. Kulħadd jitlob miegħi. Kulħadd jitlob miegħek minn qalbek u għejd din il-kelma warajja minn qalbek. Missi Qaddis, nirringrazzjak tal-kelma qaddisa tiegħek. Jiena lest nirċievi l-kelma tiegħek, għatini revelazzjoni għarfien, għatini d-dawl fil-qalb tiegħi u fil-moħħ u fil-fema tiegħi u glorifika l-isem qaddis tiegħek fil-ħajja tiegħi Ġesu. Ħajsir minni skont kemtek għal-glorja tiegħek. Amen. Ħammorru malaj fil-ktib ta' Mattew, kapitlu 7. Isimgħuni x'ngħidilkom, din hija realtà taħdem kull service, din kull messaġġ li jisew jien jew u minnu pastor, preacher, apostle, prophet, u minnu kull kelma li tiġi pritkata minn dal-pulptu jew kwalinkwa pulptu ieħor, kulħadd ovvjament ħajapplika fil-ħajja tiegħu differenti. Ir-raġuni hija number one għaliex apparti li l-kelma tal-Alla hija ħajja, kollha kemm minnha jekk hawn 100 ruħ, jekk hawn 50 ruħ, jekk hawn 300 ruħ, jew 500 jew 5,000, jista' jkunu 5 miljuni. Sewwa, kulħadd ħajapplika differenti f'ħajtu għax inti, jiena u inti sew jekk aħniex konxju, jew subkonxju, jew mhux konxju, konxju, subkonxju, mhux konxju. Jiena u inti ninterpretaw kollox dak li naqraw fil-Bibja, all right, aħna mhux qed nitkellem fuq Bible study, ma dak li nisimgħu in light, kif jgħidu bl-Ingliż, fid-dawl ta' dak li inti tkun għaddej minnu. Qed tifhmu? U di tiġri ta' spiss. Il-weekend li għadda jiena fil-Holy Spirit Conference. Qed xi affarijiet u bħal dejjem persuna waħda tifhem femeta hekk u l-persuna l-oħra femmeta totalment l-oppost. Persuna oħra laqtita mod u persuna oħra laqtita mod ieħor. Persuna waħda arsita, persuna l-oħra berkita. Mela isimgħuni. Dak li ħad isimgħu, jiena l-importanti għalija personali u għalikom ħankellimkom bħala missier ta' din id-dar taħt il-Sultan Ġesu. Jiena xogħli u r-responsabilità quddiem Alla jiena nipritka l-kelma. Tifhmuni? Mhux responsabbli kif toħodant. Tabdu għadi din importanti. Jien responsabbli nipritka inxandar il-kelma tal-Alla kif sej bl-Ingliż line upon line and precept upon precept. Speċjalment meta tkun teaching, għax mhux kollox huwa teaching, xi kultant huwa preaching. Għalkemm xorta jkun hemm xi tagħlim, imma teaching. Allura inti nista' nassigurak li kull wieħed minna meta nisimgħu kelma ħatolqotna differenti, għax ovvjament kollha differenti u kollha dejjem minn esperjenzi differenti. Imma ħanibdew minn dan il-prinċipju. Llum x'qed nitkellem fuq il-fundament jew il-pedament sikur. Kemm hawn minnkom onestament u ħanejdilkom jekk intom tafu x'inhu għaddej madwarna, żgur kollha ħatemnu ma ħasażikom l-ewwel. Kemm temnu li aħna qegħdin viċin vera l-aħħar ta' żminijiet. Issa, hawn nies li l-aħħar ta' żminijiet jarawha b'xi ħaġa tal-biża' u tal-babaw u jaqbillek tkun ippreparat. Vera tkun ippreparat dejjem. Hawn nies l-aħħar ta' żminijiet jaraw minn lat pożittiv. Minn lat, wow, tal-ġen. U ngħidilkom għaliex. Għax fl-aħħar ta' żminijiet ħajkun hemm żewġ affarijiet qed jiġru li pratikament ilhom jiġru mill-inqas 2000 sena imma ħajżdiedu. Il-ħażin jikber, manka t-tajjeb jikber. Il-moviment diaboliku pervers korrot jikber, manka l-qawmin spirituali jikber. ħafna ħanejdilhom ħanejd dal-statement dara, ma nafx hekk smajtuh
Facebook prophets. Ġilis ma jduhom Facebook prophets? Jew Instagram prophets? Xi kultant jiena iktar ma nikber sew fi żmien fl-età u anke fin nikber fil-mulej, noqgħod ħafna attent qed insir iktar konxju, ovvjament inti taf kemm taf qatt ma taf biżejjed u dejjem tikber timmatura. Taf kemm taf. Toqgħod attent x'taqra u x'tisma' x'tixxerja. Sewwa? Allura noqgħod attent għaliex speċjalment jiena bħala pastor u intom li intom leaders din il-Knisja jew ġejtu mogħtija xi ċirtu ta' responsabilità, tidu toqgħodu attenti. Għaliex meta jħarsu lejja jew xi ħadd responsabbli, qabel jaħsbu li dan il-messaġġ huwa għar-river of love. U ma jkunx jaqsam xejn la mad-DNA, la mad-dottrina u laqqas ma dak li Alla tagħmel ġewwa river of love. Qabel jkun tajjeb għalija, qabel nieħu xi ħaġa għalija. Imma jiena ngħid ara, jiena bħala pastor u ma missier spiritwali nibda ngħid jekk dan ix-xerjaħ żgur dak ħajjeħdu hekk, dik ħad jieħdu hekk, ma laħieħx. Qed tifhmuni? Tittoqgħod attent. Imma hemm ċertu prinċipji li ma jitbidlu qatt fil-kelma talla u dik hija il-blata ta' dejjem. Ma tifhmuni x'inhi l-kelma tal-blata tal-blata? Mattew kapitlu 7. Morru hemm Mattew 7. Min vers 24. Kull min jisma' dan klimi, dan Ġesu qed jitkellem, u jagħmel jew iwettaq jiġifieri li qiegħed ngħid jien, isir jiġbaħ lil bniedema li lebena daru fuq il-blat. Mela Ġesu xebbaħ il-kelma tiegħu ma' blat. Amen? Liema kelma? Liema kelma tixebbaħ mal-blat? Il-kelma li għandek fidejk inti issa stess. Il-kelma tiegħu. Ħanejda bl-Ingliż. There is a difference between building your life upon the word or a word. Kemm minnkom ma fimtuwix? Ma fimtix inti? Abbat il-Google Translate ħajamil ilek. Hemm differenza bej tibni ħajtek fuq il-kelma, il-logos u xi kelma. Issa dik il-xi kelma tista' tkun tajjeb imma mhix il-kelma. Ħafna nies, mhux l-ewwel darba saqsewni, pereżempju, Pastor, I'm asking God to give me a word. If you open your Bible, you have 66 books full. Ħanerġa' ngħidha bil-Malti. Jiena nintqa' ma' nies ta' sbiss bis-serjetà. Jgħiduli għandek xi kelma lija, Pastor. Jew qed nitlob il-monetini kelma. X'ilma doffi trid hemm bżonn għallajti kelma, mhux biżżejjed għandek 66 ktib fil-Bibja mimlin minn kaver sa kaver il-kelma talla, u probabbli qed tfittex kelma għax inti m'intix qed tqatta' ħin biżżejjed fil-kelma. Jiena ġej minn familja spiritwali, Rejma, li il-fundatur tagħha kien profeta. U taf kien jinsisti fuqha? Insistu ibnu ħajjitkom fuq il-kelma, mhux xi kelma. Mhux qed ngħidilkom tarmu kull xi kelma, imma ma nibniex ħajti fuqha. Għax xi kelma, jekk hija xi kelma, għax bil-Ingliż sejda aħjar. When it's the word, it's unquestionable. It's the word, full stop. You can't change it. You either accept it or reject it, full stop. But when it's a word, you can reject it. It may not be for you. Tifhmu? It may not be for the season you're in. Ma qabli ma tkunx qabli fl-istaġun li fija. U tħawwadlek il-pedamenti ta' moħħok. U ta' ilek mill-eruq spiritwali tiegħek. U jekk inti tkun pastor, leader, elder, diaknu, preacher, it-taħwit li jġib lilek ħaġġibu fil-Knisja. Għalhekk jiena ma nimpressjonax ruħi xi kelma, jiena nieħu pjaċir nisma'
Jiena nisma' profeti ta' hemm profeti li nammira u nistima. Imma ħajti ma nibniex fuq xi kelma ta' profeta anka dak li nistima. Anka il-fundatur tal-Ministeru li jiena taħtu lil-mulej għalli b'mod ċari li dak tkun taħtu. Qatt ma bdejt ħajti fuq xi kelma tiegħu, dejjem u stess kien jinsisti dil-mara marret li says Bible College tiegħi, il-mort jiena. Nancy hawnhekk. Dejjem, build your life on the word, not a word. And please. Now, inta forsi xud minnkom tgħidu, aw naħseb xud minnkom tgħidu mhux ovvja. No, mhux ovvja huwa. Aħna għadna kemm intom kollha olejtu jdejkom. Li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. U kollha nemmnu li qegħdin viċin tal-Alla. Intom tafu li jekk aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet, nikkwotalek xi ħaġa sabiħa. Efesin mhux Efesin, Atti 2:17. Xejlek fl-aħħar ta' żminijiet li ma bdewx issa ta' fit-2000s, bdew minn wara Kristu. Sewwa, once li Ġesu ġie u l-Ispirtu Santu mibgħut, bdew l-aħħar ta' żminijiet, aħna qegħdin fl-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet. L-Iskrittura tgħidlek li Alla jsawwa bl-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu tiegħu fuq nisa u rġiel. Żgħażagħ nisa u rġiel u daw ikollhom viżjonijiet, ikollhom ħolm profetiku u jipprofetizzaw. Atti 2:17. Kemm hawn minnkom tieħu pjaċir tipprofetizzaw jew tirċievu xi profezija u xi tieħdu pjaċir? Tixtiequ li Alla jużakom fil-profezija? Amen. It's not a bad thing, wara kollox Pawlu jgħidilna fl-ewwel Korintin kapitlu 14, ix-xen u li l-kol kemm intom tipprofetizzaw. Imma qogħdu attenti tħaltux il-kelma profetika mal-kelma eterna il-kelma profetika. Qed tabdu xi ħaġa? Ma qbadtix di? Ara ġejja. Mela morru. Żalqitlek. Mela Ġesu hawnhekk qed jgħid li l-bniedem għaqli jibni daru fuq il-blat. Il-blat huwa hawnhekk qed jgħidilna il-kelma tiegħu. U l-bniedem iblaħ jibni ħajtu fuq ir-ramel. Issa isimgħuni. Ir-ramel fejn nifsu ma fih xejn ħażin actually. Ir-ramel fih xi ħaġa ħażina. Imma r-ramel jgħaddi, jidħol il-baħar u jiġbdu. Ir-ramel huwa waħda mis-simboli tar-ramel li huwa xi ħaġa temporanja. Il-blat jibqa' dejjem. Inti llum tista' tmur pereżempju Pretty Baby Żebbuġa. Jgħaddi ftit jiem oħra u r-ramel li ħadd jkun hemm taraħ illum mhux ħadd taraħ illum. Għax huwa temporanju. Il-blat huwa dejjem, etern, għal dak li jirrappreżenta dak li jiena u inti nista' nibni ħajti fuqu. Qed tifhmu? Tabdu xi ħaġa. Mela ħammorru issa fl-ewwel Pietru. Fit-tieni Pietru. Kapitlu 1. Jiena bħala il-pastor bil-grazzja tal-Alla taħt il-grazzja tal-Alla ta' din id-dar, bħala il-messaġġier apostlu fuq ix-xogħol apostoliku li Alla fdali li nirrid nagħti rendikont tiegħu. Inti wkoll tagħti rendikont tiegħek da. Ġifieri waqt għattejn. Tagħti rendikont għal xiex inti ġejt fdat. M'intix ħadd tagħti rendikont x'bdejt fdat jien, ħadd tagħti rendikont f'ġejt fdat int. Għalhekk waħda mill-iktar ħaġa sana ħelti li jiena u inti nistgħu nagħmlu huwa titlob. Titlob. It-tieni Pietru kapitlu 1 vers 19. Ek aħna għanna imwetqa aħjar il-kelma tal-profeti. Li mija l-kelma tal-profeti? Hawnhekk mhux jitkellem għal-profeti li aħna nirrikonoxxu anke fit-Testament il-Ġdid, jitkellem għal-kelma tal-profeti tat-Testament tal-Qadim. Il-Bibja tgħidlek li il-Knisja hija mibnija fuq l-apostli u l-profeti. Isimgħuni sewwa. Toħduwix barra mill-kuntest. Jiena nemmen fil-profeti, nemmen li hawn profeti. U jiena nemmen li hemm dilka fuq ħajti profetika
minix 100% li jiena profeta, imma naf li hemm dilka profetika minħabba li hemm id-dilka apostolika u kemm il-darba Alla abbużani biex nipprofetizza u affarijiet li seħħew. All right? Imma laqas li kieku li imma jiena bħala pastor, just simply bħala Kristjan, forget pastor, apostle, whatever. Simpli bħala Kristjan, jiena responsabbli quddiem Alla li l-Knisja ta' Kristu li tnibniha fuq il-blata mhux fuq ir-ramal. U intom ukoll, Jekk ikun hemm xi kelma profetika, m'iniex ħantiha l-istess valur jew l-istess peace ta' il-kelma. Qed tifhmu? Aħwa. Il-Bibja tgħidlek dan l-affarijiet kienu jseħħu anke fit-Testament tal-Qadim u ħafna jiġġarfu ta'. Ħafna jiġġarfu ta'. Għalhekk konna mmira lil Kenneth Hagin. Konna mmirah. X'meta kien jgħidulu xi ħaġa, jgħidu li prove it to me by 2 or 3 scriptures in context. Wow. Mhux tab xejn ministeru madwar mad-dinja kollha. U eluf ta' knejjes kullimkien, u Bible colleges kullimkien. Fl-iskrittura fis-Salmi 119 vers 89, tgħidlek mulej il-kelma tiegħek hija stabbilita fis-smewwiet għal dejjem. Kważi qed ngħid naħseb xi minnkom tgħidu mhux ovvja. Kieku tajjeb kien ovvja ħasra? Kieku tajjeb kien ovvja? ħana ġammu lura. Mela ħana għedna li fl-axħar ta' żminijiet li bdew madwar 2000 sen ilu, imma ovvjament qed jieħrax u issa x'għad resqin verament għal miġja ta' żidna. Il-ħażin jikber. Il-Bibja tgħidha bl-aktar mod ċar, il-ħażin jikber. Indunajtu li l-kabel il-ħażin kaber. Imma indunajtu wkoll li hawn revival fid-dinja, hawn minn spiritwali, ħafna nies qed iduru lejn Kristu. Għandek ġifieri, mela mhux il-ħażin biss qed tikber anka il-moviment tal-la. Issa hawnhekk fejn tiġi, hawnhekk fejn jiġi jiena għalik, għalija għalik li nkunu verament stabbli, imħawla u għajnejna fuq Kristu. Bis-seta ngħidilkom. L-iskrittura tgħidlek fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4 minn vers 13-14, jgħidlek ejja ma nkunux bħal trabi niġġerraw law u l-hemm ma' kull kelma li nisimgħu. Ullum il-ġurnata ħafna iktar minn meta ngideb il-Testament ġdid. Għax issa għandna Facebook profits, għandna YouTube profits, Instagram profits, TikTok profits. Ħafna għal-knisja lokali ma jkunu profitabbli xejn, they are not profitable at all. Iħawdu l-borma, men. Nammira dawk in-nies li jgħidu li pastor jiena neħħejtu l-Facebook. Għadek ma tafx pjaċir għamilt li u ma ntlilek innifsek u wassaltna. Għaliex ħafna mit-tifrik tal-Kristjani ta' FSC Facebook. Tgħid li m'hemm ħafna tajjeb, ekku, hemm it-tajjeb ukoll. Hemm il-ħażin u hemm it-tajjeb. Imma d-disċerniment fejnu. Għax mhux kull ma jleq huwa deb. U peress li għandna ħafna immaturità fil-ġisem ta' Kristu. Mela, kif ħankun ċert, pastor? Żomm għajnejk fuq il-kelma, mhux xi kelma, iqaffettax for a word. Xi kultant, the word that you need to hear is this, you know what's called? Silent. When God is not saying anything, He may be speaking louder than you realize. Meta Alla ma jgħid xejn, qabel qed jgħid ħafna iktar milli qed taħseb. U aħna għandna jekk imwet aħjar, Pietru kapitlu 1 vers 17. Aħjar, imwet aħjar il-kelma tal-profeti tagħmlu sewwa jekk toqgħodu attenti għalija għalliema.
Din il-kelma bħal Salmi 119 vers 105 qed jgħidlek hija bħal dawl għar-riġlejk. U bħal fanal għal-modijiet tiegħek. Il-kelma, kulħadd jgħid il-kelma. Ħanejdukom aħwa, jiena ġieli ntqajt ma' profeti, jew nies jagħtuni kelma profetika, u isprobabbli ġralkom l-istess intkom ukoll. Illum, jew dak li qal, illum di vera it bears witness with my spirit. La, ngħid. La. Li waħda kienet l-Ispirtu Santu? ħafna minnkom tgħid li dak li bilt magħha, mhux bil-fors. Jista' jkun dak li bilt magħha propju mhux li kellek bżonn tisma'. Number one, please jidu tifmu, ara, dan huwa dinja dottrina fondamentali. Il-profeta u l-profesiji tat-Testament il-ġdid u tat-Testament tal-qadim totalment differenti. Għaliex, pasti? Għax fit-Testament tal-qadim l-unika vuċi li kellhom il-poplu tal-Alla huwa profeta. Illum taf li ma vuċi għandek? Aparte li għandek il-verżjonijiet kollha tal-Bibja fuq ħdejk il-ħin kollu, għandek l-Ispirtu Santu. In-nax tiegħi x'jisimgħu? Leħni. U leħen Kristu kif jinstema? Bħal profeta so and so, jew profeti, ningasal għal-profeta. Imma rridu nġibu bilanċ. Irridu nġibu bilanċ. Jekk inti qed tfittex profeta, tiġa jroff. U jekk inti kellimt il-profeta, mbagħad profesija fuq dak li qedlu, you're definitely off. Għax influenzajtu. Tidnejdilkom kemm hawn profeti folots fi Malta? Tidnejdlek għandna profeti folots anke ġewwa River of Love. Ma kajożi li inti tispiċċa tibgħat messaġġi jew lili kontra Marti, jew lil Marti kontra tiegħek. Thus says the Lord. Lord, have mercy. Do you know what kind of prophecy is that? It's called from the pits of hell, demonic manipulation and witchcraft. Come osi, fejna attra biża tal-Alla. Nies li jiġu River of Love jiktbu l-Marti messaġġi kontra żewġa. Ismawni, jiena u mara tiegħi tnejn minn nies differenti. Par qoddim Kristu aħna wanta. And anything or anyone that contributes to make us two and divide us, you're operating by hell. Jina l-nitċassa jadi. Nies jiġu jew fuq jew nies inkludaw. X'ġara, x'inhu jiġri, u x'min għamelek, x'għamlu da? Mind your own blessed business. Stop usurping something, authority which was never given or handed to you. Iqaf! Taf li Pawlu jitkellem tindaħlux fi kwestjonijiet li ma għandkomx jasbu fuqhom. Taf li Pawlu jgħid l-apostlu. Taf min ikissir għal-Knisja? In-naċ. Li jispiru jew mos, bħalma pritkat Marjella xi xarilu. Jon kella l-pup. Li ħafna minnhom li jitquli. This is bad, man. Prophecy. Spirit, the Lord says. You thank God, I'm a man of God. I didn't say perfect. Bħalek mintix lanqas. Ma you thank God, I'm a man of God.
Għax if I wasn't, the story would be very different. Fejn għal-biża tal-Alla? Oh yeah, judgment is going to start in the house of God. Be careful, you may be the first one to get hit. I don't know why people like to quote that. They think that judgment belongs to others, but not to them. Judgment is also for you, talbiti. Don't rejoice if you see your brother or your sister hurting so quickly. Walk in their shoes a little bit and you maybe understand that a bit more. Imxi fi żarbun tagħhom biex forsi tipprova tifhem daqsxejn iktar. Biex ma tibqax ċuċu stupidu ignorant. Għanna l-kelma tal-Alla li hemm wettqa kelma tal-profeti tal-Alla li tagħmlu sew jekk toqgħodu attenti għaliha. I bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbeġbex il-jum u f'qalbhom titla l-kewba ta' filgħodu. Morru fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4. Ejdlu Spiritu Santu kellimni. Waħda biss qalet, għal-menu smajta jgħid forsi jgħattu qalbkom. Jiena bħala ismawni, intom tidu tifmu, ejn għamlu mot, intom kollha orkestra. Trombetti, kitarri, flauti, klarinet, trombun, whatever. Jekk di l-orkestra, b'xi mod ħanamlu sound tajjeb, number one, mux lej l-istrument taħdek titħares. Laqqas istrument ta' warajk. Laqqas istrument ta' dak li waħdek. Inti titħares lej il-konduttur tal-orkestra. Għax inkella, il-moment li tinqalla minn postok inti, ħadġib kum mux konfuzjoni f'postok biss, imma fil-komplement tal-orkestra. Umbat tejli, xiet jiġri pastor? Int qed tiġri li qed jiġri huwa int. Minflok sir parti mill-soluzzjoni, sir parti mill-problema. We always want to fix others when God says fix yourself. Għaliex taħseb li Ġesu jgħidlek għaliex qed tara ix-xara fajnejn ħuk meta għandek travu minn dawk tal-ħadit il-kbar li jrid krejn biex jirfaw. Fejn għal-biża tal-Alla? Kemm minnkom tixtiequ terfgħu il-pis tiegħi ta' parsel? Holiday. Ħana ġansa tiegħek. Kemm minnkom tridu terfgħu ir-responsabilità ta' Pastor Gordon Ġommaxxe? Ir-responsabilità tiegħek. Sewwa tgħidu ħadd. Għax ħadd minnkom ma mexa f'da żarbu. Kemm faċli kollha. Yeah, I know what's the answer. Faċli tgħidha. Walk in my shoes and you'll know the answer. Efesin 4. Jekk intom taqraw sew il-Vanġeli u anka sew l-atti tal-Apostli u l-ittri ta' Pawlu, dawk li jkissru l-Knisja, il-maġġoranza assoluta, mhux dak fuq il-pulptu, huma dak hawn ġew. Bil-paroli żejjed, bit-tfesfis, professiji li Pawlu jgħidlu fit-tieni Timotju li jinfirex bħal kanser. Bħal kankru. Tidnejdik għandikom parir pastorali għal min għandu l-erfu naqa' biża' tal-Alla, jalla tablakaw.
Meta inti ma tkunx sew quddiem Alla, meta inti f'qalbek taf li hemm xi ħaġa tiddisturbak qed iddejqek ittaqlek x'inhi, tmurx fuq Facebook, anzi għalqu l-Facebook. Għax ikollok it-tentazzjoni tibda f'tagħrif affarijiet, titfa' affarijiet li inti mhix qiegħed sew, m'intix f'armonija u ħaġġib id-diżarmonija. Dal-aħħar naqas ħafna minn Facebook. ħafna naqas, urdi naqas iktar. U marid nara xejn, għadu kif jiġi brother, għalli passer rajtom il-video si tfajt le. Rux ma ta' nies jibatu li passer għaraħ dak il-video. Please, napprezza li ħsib fija qed ngħidlek 99.9% jiena l-video si tibatu li ma narahomx. Ta' taħseb li jenna d-ċans nuqgħod nara l-video si tibatu li. Mux għax marriċ, fil-veru sens tal-kelma, m'għandix ċans. Jiena taf x'għandi bżonn, nies li jgħinuni x-xogħol inħaffu, nagħmlu aħfef, mhux iżidu li. Għodu attenti x'tgħidu lil ċertu nies, inkluż lili jew lil marti, jew lil uliedi. Għadu attenti. U għal kwalinkwa pastor. Għadu attenti. It becomes witchcraft coming from people in the church. You pray for judgment. You may be the first one to be hit, don't worry. If not the first one to jump the ship, when the ship is going through some waves. And you want me to listen to you, right? Dak ngħidilhom jiena ġeneralment fil-ħajja tiegħi, persuna non grata. Għax faċli nimxu vapur meta l-baħar kollu żejt, Kemm hu faċli u kemm għandu biġi l-fellowship. Issa ngħaddu naqa' minn turbulenzi, nara kemm ħatepa fuq il-vapur. Bħalma qal Pastor Elms. Faċli taqsam bridge li ġaħat juħor bina? Maramlu inti l-bridge. Għad nitkellem mod ġenerali ta' x'nemmen il-Grazzi Mulej għandna ħafna qlub tajba hawnhekk fid-dar u li jibnu din il-familja. Faċli tiġi tgħidli kieku l-bridge jiena mhux hekk kont nagħmlu. Mux għad ngħidlek li ma tistax tgħidli da, għax jiena nisma' lil kulħadd onestament. U hemm pariri tajba, u hemm affarijiet li napplika fil-ħajja tiegħi, u hemm ħafna affarijiet li anke fil-ġimgħat li ġejjin iridu nimplementaw ġo din id-dar biex inkomplu nsaħħu l-ordni divina apostolika f'din id-dar. Imma, please, għodu attenti. Għaliex jekk aħna fl-aħħar ta' żminijiet jiena u inti rridu ninstabu qalbna safja quddiem Alla. Kif tista' jkollok qalbek safja meta inti tibgħat profesiji lil mara tiegħi kontra żewġha? What kind of Holy Spirit are you listening? Which is obviously not the Holy Spirit. Ħantikom xokk. Jien minix perfett. Mariella mhijiex perfetta. Ħantikom it-tielet xokk laqas int. Ħan nitkellem mill-lat naturali. Jiena, Marti u Lidi. Isma' ma nafx xiftit ilu. Kontet, ovvjament, nħares li Lidi ngħid mamma mija kemm qed jikbru. Daret li Marja għalt li anki inti qed tikber. Mhux u li dek biss anki inti tikber. Aħna naħsbu, inti taħseb li intom biss qed tikbru, mhux anke jiena nikber ukoll. La jiena qed nikber, Alla jikber. Le, x'Alla perfett, rajt m'għandu bżonn jikber. Mela sinż jiena m'iniex perfett u int lanqas, aħna l-koll għadna qed nikbru fi proċess. Amen.
Issa x'meta xi ħadd minnkom taħsbu li wasalt u inti perfett. Fil-każ jgħidulna niġu nħodulkom video imxi fuq l-ilma. Jiena niċċassa kif ċertu nies jitkellmu jridu ġudizzju fuq aħ oħra, ma meta tiġi għalihom iridu l-ħnina talla. Ftakar what you sow. It's what you reap. Efesin 4, vers 11, skrittura ta' fuq di. Ġesu huwa dak li tal-ġuħud ikunu apostli, l-ġuħud profeti, l-ġuħud evangelisti, l-ġuħud rajja u malmin. Biex dawn il-qaddisin u fil-kontest ta' River of Love intom titrawmu għax-xogħol tal-ħidma. Mhux tagħtu li x-xogħol iktar intom tagħmlu xu. Ta'kom għal-bini kulħadd jgħid biex nibni. Mux biex inkisser. Meta inti tiġi fuq jew fuq xi ħadd, inti tħoss bħali, x'qed jiġri? Għandna qatta bħaħan bħalek. Minflok qed jimxu bil-fidu bil-imħabba u bil-ispirtu, qed jimxu bil-ħass, inti tħoss xi ħaġa. Għax qed inħoss xi ħaġa mhux qed inħoss. Can you grow up? Għajt dak taħdek, kull dik taħdek. Can you grow up, please? With love, come on, give them a beautiful smile. Can you grow up, please? Tnax, ek jitrawmu il-poplu ta' River of Love. Jina l-poplu ta' River of Love nitkellem, ma xaħta u tismani li inti Kristjan, jekk inti m'għandekx familja, you're welcome. Ħalli ma tkunx orfni, ejja f'din il-familja. Jew sib familja tajba, mhux perfetta, tajba u naqgħod magħha. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini biex nibnu mhux biex inkissru. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi. Jekk Ġesu qed jistenna li aħna ħansiru ħaġa waħda, għad baqalu 1000 sena oħra biex jiġi. Aħna ftit mijiet. U għadna maħniġ ħaġa waħda, brothers. U sisters. U onestament, ma nafx meta ħankunu. Pero nista' ngħidilkom kif nistgħu nersqu iktar viċin. Billi intom tħarsu, wara tħarsu l-ewwel Ġesu dejjem. U l-kalma tiegħu ma tistax iżvija mill-kalma tiegħu. U t-tieni tridu tħarsu dejjem dan il-povru konduttur tal-orkestra. Fosthom. Issa. Dak ta' fuqna, perfett. Ma l-konduttur mhuwiex. Jiena ħanejdu, għandikom eżempju ora. Meta jiena kemm minnkom tħobbu tmorru tiklu restaurant. Intom qabel ma tiklu l-ikel ta' dak li jippreżentalkom ix-xef, tmorru tiċċekkjaw li dan qed jagħmel kollox perfett f'għajnejk. Isminti qed tħallas id-deċma, inti qed taqra l-Bibja, isminti qed timxi fil-maħfra, kollox żajjeb ta' dawn. Inti qed titlob in tongues, leħi mela mhux ħan jikkol taw le mhux ħanamela. Inti l-importanti huwa li l-ikel qed tirċievi huwa tajjeb. That's it. Għaliex għandna bosta Maltin u sfortunatament anke bosta Kristjani iridu fil-vera sensa fi fejt il-proverbi Malti jilħqu salib ħadd ieħor. Jina nuħu ħafna servizz, immoran tal-pompa, nieħu l-petrol, jew id-diesel. Mhux għalija, by the way, għal-karozza. So, jekk immur restorant, l-importanti li l-ikel il-plat li qed jippreżentali huwa ħelti. Jekk immur għand tabib, l-importanti li l-kura li jagħtini hija tajba. Ma noqgħodx nagħmlu aħna kif jinsemmu pastor, apostle, prophet, teacher, ħanna rasa nafti, ħanniċċekkjalu kollox. Għara, mux għadnejlek li mandux kollu ħajja sewa, tajjeb. Mux għadnejlek li mandux jiex sewa u dik li mara jiraġel u ma minnuwa. Irrid konna ħajja sewa. Imma kif aħna nikkanċellaw persuna mal-għajr? Meta naraw xi ħaġa li ma toġobniex jew ma naqblux magħha, whatever. U ċċata li aħna ma nimxux lejna nfusna bl-istess standard.
Mela, vers 14. Ma nkunux aktar trabi mitfwajn lawn u lem mkaxkra minn kurriħ ta' talim bil-qerq tal-bniedmin u bil-ingan tagħhom biex nwaslu l-ħadd ieħor fl-iżbal. Imma waqt li nagħmlu sewwa fl-imħabba nikbru f'kollox fih dak li warras Kristu Ġesu. Titagħmel kollox l-imħabba fi Kristu Ġesu. Jekk aħna pereżempju, ħantikom xi prinċipji, morru fi ktib tal-Atti tal-Apostli. Xi prinċipji pereżempju. Għandek Atti kapitlu 11, imma mbagħad ħanaraw Atti ħammorru issa kapitlu 13. Ħanarikom prinċipji li forsi ovvjament jiena qed ngħidilkom, jiena ġifieri nemmen f'nies li huma għandhom doni profetiċi. Però ma nistax nirrispetta bniedem profeta jew jopera profetikament. Mux ma nħobbokx, ma nistax irrit nara ċertu konsistenza, mux perfetta, ġivja ċek inti da mizbal bħal kulħadd. Sawa. Imma xtolli il-kelma jew xi kelma. What do you lift up the most? The word or a word? Tifhem? Qed ngħidilkom jiena għalija wieħed mill-iktar profeti li qatt mexa f'din id-dinja wara l-profeti tal-Alla fil-Bibja u anke li jsemmew. Wieħed mill-iktar profeti li għandhom legacy tal-ġen, legacy, xi tfisser legacy li inti ħallejt wirt tajjeb warajk. Huwa dar raġel, issa naf li għandu ħafna min jikkritikah, imma smani kif tibda tiddeddaq xejn fuq pulptu ħassib min jikkritikak. Sewwa, inti ma tħares lej it-ton l-bis u xjajjat jew jaqbes tara l-frott, il-Bibja tgħidlek ara l-frott. Imma meta tara dan il-raġel, Kenneth Hagin, mhux qed nipprova nollih ta', imma qiegħda lil-Alla faithfully. Mur ara xjolli l-imħabba u l-kelma tal-Alla u l-Ispiritu Sant. U aħna hekk għandna nkunu ta' il-kelma tal-Alla, l-imħabba tal-Alla u l-Ispiritu Santu. Sewwa. U nkunu u nikbru fl-erf, Naf li l-erf mhux ħajġi millu mal-għada. Ismawni. Atti 13 vers 1. Fil-Knisja ta' Antiochja kien hemm xi profeti u għallima. X'kien hemm? Fejn kienu daw il-profeti? Fuq Facebook? Tidnejdilkom aħwa, ġili jien għajt ma' nies, onestament qed ngħidilkom, li jaħsbu li huma profeti. Wieħed partikolari huwa parti fl-ebda knisja. Jaħdem għar-rasu. Jopera għar-rasu. Ma jemminx li jgħajku għandu bżon ikun parti minn knisja, ikun parti fejn inti jgħat fċertu ordni. Imma inti da ma tkunx tafu għax inti għadek naġa. Jien inkun nafu għax għandi ċertu maturità li kelli netallima, sawa, u mux kull profesija ngħid wow, le, se nifdi. Profesija tista' tkisrek. Profesija tista' tiġi użata biex timmanipulak, biex tikkondizjonak. Għaw ħafna profesiji li ħafna mill-Kristjani laqas jafu huma seħer fid-dar tal-Alla. Mur ismagħhom il-messaġġi, għandha 5 messaġġi fuqhom, is-seħer fid-dar tal-Alla, witchcraft in the house of God. Witchcraft is not out there, witchcraft is in the houses of God. When they try to manipulate me, manipulate my wife, manipulate leaders, Oh yeah. Oh, what a beautiful morning. Oh, what a beautiful day. I've got a beautiful feeling. Everything's going his way. Mela, jekk inti taqra l-iskrittura, għandek Atti 11. Fejn tgħidlek jekk misser żball, ma nafx hekk versi 29 jew xi ħaġa li hemm. Fejn tgħidlek profeti minn Ġerusalemm, mill-Knisja ta' Ġerusalemm. Atti 13 vers 1 tgħidlek fil-Knisja ta' Antiochju. Mela fejn kienu l-profeti? Fil-Knisja! Tidu kelma profetika, apparti il-kelma tal-Alla? Isma' minn nies li huma fordni f'din il-Knisja. Jekk inti naġa minn din il-merħla, jew iben jew bint minn din il-familja. Mhux profeti, issa
Hemm profeti biex ħankun daqsxejn balanċat. Hemm profeti li huma Alla li huma vera Alla. Sewwa, imma ħanejlek, dawk il-profeti ma jafu xejn fuq River of Love. Ejna mal-mod inti well-meaning iġġib li profezija ta' ċertu profeta jew profetissa. Qabel tkun tajba fil-kuntest tiegħu jew tagħha fejn titkellem. Ma f'River of Love le. U ġġib it-taħwit u tħawat lilek u jekk inti tmexxi n-nies ħadd tħawat in-nies li ħadd tmexxi. U qed biddel id-DNA tad-dar ta' River of Love. U minflok issa sirt is-soluzzjoni u tibni għax il-profeta suppost jibni d-dar bħalma tgħidlek Efesjin kapitlu 4 vers 11 sa 14. Issa tfarrak. Morru fi ktib ta' l-ewwel Korintin kapitlu 14. Halleluja. Qed titalmu xi ħaġa ħwa. Ftakar, jekk mela aħna x'nitalmu. Fl-aħħar ta' żminijiet hemm it-tajjeb li ħajsir, hemm il-qawmin spiritwali, il-mulej ħajsew bis-spiritu tiegħu u tiġat jagħmlu, ħajkompli jagħmlu, ħajkompli jiżdied, imma fl-istess waqt ħajżid jiżdied il-qerq. Mhux just ir-revivals biss, anke l-qerq ħajżdied. Kemm irridu noqogħdu attenti jeżiż aħwa. U l-ġenerazzjoni ħafna iktar mill-ġenerazzjoni tal-Apostli. Għaliex? Għax ma kellhomx il-Facebook, l-Instagram u Twitter u l-YouTube jiddiljaw magħhom. Illum tmur fuq YouTube u tisma' predikatur li inti minn għalek li huwa tajjeb u jikkont tiddixxi dak kollu l-pastor tiegħek għalek. Dawn ma kienx jiddiljaw magħhom l-Apostli. Almenu kien jiddiljaw jekk kien hemm xi ħadd li qed jopera ħażin, kien jiffaċċjah. That's it. Ma was Izraelek iż-żeri. Għalek isimgħuni. Tidu toperaw sew, affarijiet tagħkom. Jiena ħanejlkom kif nopera, nemmen li għandna noperaw sew. F'din id-dar li Alla berikna biha, jiena nemmen li l-ikla tiegħi maġġura, mhux darba f'xahar, ta' kull ġimgħa. Tiġi minn dan il-pulptu. Min tiġi ma' issa. Nisma' messaġġi oħra predikaturi nisma'. Imma mhux ġeneralment, jiena nisma' nies li għandhom dottrina sana around. Għalek, per esempio, riċenti, kien hemm moħħ, u mhux ħansemmi lil min, ovvjament, u ħadd minnkom ma tafu biha di, ix-xerjat post, qed tilha eżiża aħwa, qed tilha neħħija dik il-post. Inti ma tafx li dak il-post, dik is-sajt, dawn huma nies li għalkemm forsi dal-artiklu huwa tajjeb, imma min jidħol ġo din is-sajt tafx ħajsib kontra l-Ispirtu Santu, kontra d-doni, kontra l-fejqan, kontra l-ħelsien. Għattila, intu right man. X'għamilt ħażin? Sejra ma għatla, għamu, babaj. Bastarux ma ta' profesiji? Inti ma tafx li qed tixxerja affarijiet li ħadd kisser il-Knisja. Jekk għandek don il-Bibja tgħidlek użaħ biex tibni. U għodu attenti min jgħid għax jien għandi l-ispirtu ta' discerniment. Number 1 ma jeżistix fil-Bibja, kontu tafu? Mem lebda spirtu ta' discerniment. Hemm wieħed mid-Desadoni li jissejjaħ l-ispirtu ta' discerniment, id-don ta' discerniment tal-ispirti. Discerniment mhux spirtu, discerniment huwa erf li inti tkun itallimt mill-esperjenzi tal-ħajja u jkollok ċertu erf għax għaddejt ċertu esperjenzi. Minn hemm jiġi l-erf id-discerniment. Jiena u inti ħantikom eżempju, pereżempju. Naf id-differenza bejn tuffiħa tajba u tuffiħa ħażina. Għax meta ħdimt waħda ħażina naf kif tidduqa. U naf mhux għax tlab l-Ispirtu Santu li waħda tajba u li ma ħażina. Tin id-don tad-discerniment. Le, bl-esperjenza itallimt jekk inti tikdem tuffiħa qabel ma ssir mhix ħadthom tajjeb. Mela dak għandek issemmek f'dik l-erja kbirt fl-erf, kbirt fid-discerniment, taf kif tara frotta tajba, qabel ma taqpa forsi frotta qabel żmiena ħalli ma tarmijiex għax tkun ħlejta mbagħad. Sewwa, dak discerniment. U Pawlu jitkellem itolbu biex ikolkom discerniment. Speċjalment fi żmien li dej. Inti isma' profeti folot se jiżdiedu ta' mhux jonqsu.
Però l-biċċa xogħol taf x'naħsbu aħna jiena u inti? Tox ħares li l-profeta Folos dak tal-Maħdi li ġijajt jiena is-segwitur ta' Pawlu, jiena segwitur ta' Muhammad, jiena segwitur ta' Ġesu Kristu. Dak għalija balalu. U min jemnu, min kelma li qal ballu l-uktar minnu. Il-profeti Folos ma jgħidux hekk, dak he's too obvious. Il-profeti Folos they come with a smile and charisma in the church. Min jaf naqra Bibja jaf li dak mhux Kristu, dak li qed jgħid il-Maħdi u bil-kappa sewda. Fejn hu l-erf aħwa? Jitolbu għall-erf, jitolbu mill-qegħdin l-erf. Isimgħuni vers mela l-ewwel Korinti kapitlu 14. Qed tieħdu pjaċir? Amen. Halleluja. Mela. L-ewwel Korintin kapitlu 14 jgħid hekk. Jekk dan qed jiċċallenġjak, mur arblu. Ftakkar qedtilkom, kull waħed li hawn minnkom hawnhekk ħadd interpretaw da il-messaġġ ħadd toħduh daqsxejn differenti għax kollha kemm intom għandkom esperjenzi differenti. Sewwa hija. Mela, vers 27 jew Verse 29, il-profeti jitkellmu tnejn jew tlieta u l-oħrajn iqisu dak li jingħad. Mela, il-profeti, jekk kemm xi ħadd jgħid jien profeta, profeta ieħor jista' għandu id-dritt sagrosant jarbel dak li qed jitqal, mhux għax jiena profeta ekku. Fatti Mem ħadd infallibli, ismawni, nemmen fil-profeti, nemmen fil-apostli, nemmen fil-pastors, nemmen l-għallima u l-evangelisti. Imma l-ebda wieħed minnhom huwa infallibli. Il-kelma tal-Alla biss hija infallibli. Ġesu fi Ġwanni kapitlu 12. Ġwanni kapitlu 12, vers 48 jgħid, min jiġħad lili, jiġħad ukoll il-dak li batni. Min jiġħad lili, jiġħad ukoll il-kliem tiegħi u għandu l-xaħat li jiġġudikah. Min ħajġġudikah? Il-kliem li jinettilkom ħajġġudikawk fl-aħħar tal-jum, ta' dak il-jum. Taf li inti u inti iġifieri hawnhekk fuq id-bażi fuq dak l-iskrittura ta' Ġwanni 12 vers 48. Jiena u inti kontabli ma' din il-kelma da. Ġifieri jekk jiena kelli profeziji fuq ħajti, sewwa, u kelli profeziji li naħseb da tħawwat in-nies, that's not for me. Tifhem? Ftakkar eżis aħwa, mhix il-profeziji jew il-kelma profetika li hija infallibbli. Hija l-kelma qaddisa talla miktuba fuq dak il-imberek Bibja li hija għalhekk jiena u inti rridu nkunu nafuha sewwa. Nirringrazzja l-Alla li jiena għext fi żmien Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, għal-kemm hemm it-tajjeb. U anka l-smartphones ma kinux jeżistu. Meta inti tkun issir Kristjan, meta jiena sir Kristjan, Bibja kellek biss. U jien kon Nikola l-Bibja. Kon Nikola. Issa jiena jgħidu li għax inti taf ħafna l-Bibja. Ma nafx xejn għadni aħwa. Għadni titgħallem kontinwament. Ma naf għaliex tant għattajt sija twal naqra l-Bibja. Mhux noqgħod nisma' l-profeti on Facebook. U laqas profeti, ħanejlek kull rispett, għajnamlu matina naf li hawnhekk hawn nies li operaw profetikament. Jiena nopera profetikament u nagħti glorja lill-Alla u jrid nagħti rendu kontu kol ta' dak id-dun. Għax iktar ma għandek, iktar ħajġi mistenni minnek. Sewwa, imma fl-aħħar mill-aħħar tgħidlek x'tagħmel. Quddiem Alla inti, l-iktar li inti żgur kontabbli, l-iktar hija l-kelma qaddisa tella. Tiegħi li jiena kinti kelma profetika, I could be wrong. Do you know that I could be wrong? Pastor, dik il-profezija ma kienx tajba, naħseb, le, I could miss it. Għaliex taħsbu intom f'Rumani kapitlu 3 vers 3 tgħidilkom, let God be true and every man a liar. Ħallu lill-Alla jkun veritier u kull bniedem gidib. Ismawni, mhijiex xi ħaġa sabiħa, Alla biss huwa veritier.
Mela ma nuħux pjaċir kelma, imma ftakar. Profesija biex nibni, biex nsaħħaħ l-aħwa, biex nsaħħaħ il-knisja, amen aħwa. Grazzi Ġesu. Ħantikom daw il-punti, ikbuhom mara. Ħanamilkom erba' punti. Infatti ħanamilkom mhux erba' biss, ħanamilkom 14. 14 il-punt, ikbuhom daw. Dawn huma punti ibbażati fuq it-Testament il-ġdid, prinċipji tat-Testament il-ġdid li tarahom fl-Iskrittura li anke rajnihom issa xi ftit minnhom. Number 1, fit-Testament il-ġdid speċjalment, u anke xi prinċipju li ħansemmilkom ukoll nista' tarahom fit-Testament il-Qadim. Imma ftakar ukoll dal-prinċipju, isma' dan huwa prinċipju teoloġiku, isimgħuni sewwa. Il-Testament il-Qadim huwa d-dell. Il-Testament il-ġdid huwa d-dawl. Jiena u inti ma ngħixux fit-Testament il-Qadim. Issa hemm affarijiet tajbin ta' fit-Testament il-Qadim, iftakar aħna jiena u inti ma ngħixux taħt il-liġi, laqqas qatra minna, laqqas dot minna, laqqas sink minna, xejn zero, aħna ngħixu f'persuna fi Kristu. U jiena u inti rridu ngħixu bil-taħbita tal-qalb tal-Missier. Amen, bil-minħabba ta' Kristu. Issa, aħna kollha nipproċessaw l-affarijiet naqra differenti għax aħna kollha differenti. Sewwa ġifieri il-kelma li qed ngħid jiena llum ħud minnkom intom xud minnkom ħadmorru d-dar u ħadd applika l-lejla. Ħadd biddel ċertu affarijiet il-lejla. Xud minnkom dil-kelma ħadd ħalluha fuq l-iskafa mhux għax tridu konxjament imma kif jopera l-bniedem. Qabli tgħaddik lat-tim u tgħid tara dik il-kelma titla' li fl-ispirtu tiegħi dak li qal il-passer mela ħana minn xi ħaġa fuq di. Tifhem jiġifieri il-bniedem hekk jopera ħadd kieku aħna nbidlu kollox pum. Wow, we will be a perfect church. Which does not exist. And never will exist actually. What does a perfect church look like? Tidnejdilkom? Like Jesus in heaven. On earth, it does not exist. Aħna xi kultant ngħidu kemm nixtieq, ġieli isma' l-Kristjani jgħidu hawn nifhimhom ta' ġifieri. Jgħidu kemm nixtieq li konflatti tal-apostli, are you sure? Għalix naf għax jaraw il-qawwa tal-Ispirtu Santu u l-mirakli. Wow. Mela qed taqbad ħafna chapters qalbi ta'. Taf kemm kien hemm disgwid u ġlied u firdietu. Aħna qegħdin flatti tal-apostli. Amen. Eżmawni. U persekuzzjonijiet? Mela, number 1, isimgħuha meta jitkellem profeta. Meta jitkellem profeta jew profesija, mhux bil-forsi tkun profeta biex inti tgħid kelma profetika għax hawn min jopra fid-doni profetiċi. Doni profetiċi ġeneralment huma daw id-doni, jisimgħu xi għandek 9 u jisu 3 minnhom jien xi kultant nagħmilhom 4. Ma tagħmilx differenza, tista' tagħmilhom 5, tista' tagħmilhom whatever. Ara, għandek il-kelma tal-arfin, the word of knowledge, jgħidula. The word of knowledge fisser ġifieri li jiena bl-Ispirtu Santu naf, per eżempju, minn xi xinti għaddej. Bħalissa u ngħidlek sitwazzjoni, ngħidlek kelma biex ninkoraġġik dak li inti għaddej bħalissa. Kelma ta' arfin. Ftakar id-doni kollha biex jibnu. Kulħadd jgħidha warajja, id-doni kollha qegħdin hemm biex jibnu. Ma sax jiena ngħidlek xi kelma naqtalek qalbek jew inkisrek. It-tieni, dak li jgħidulu word of wisdom, not wisdom. Xi darba is-sena kalajt il-Benatalla in due time nitkellmu fuqha, xi tkellimna fuq l-erf and I want to talk about the word of wisdom iktar fid-dettall. Wisdom. Kelma ta' erf. Kelma ta' erf jiġifieri li din mhix erf li ġie mill-kodba jew mill-esperjenza, din hija kelma speċifika għalik li għandha x'taqsam ma' kif inti teħħendilja jew xi ħaġa fuq il-futur tiegħek. All right? Bat għandek il-kelma dak il-profesija li fl-ewwel Korintin kapitlu 14 minn versa 1 sa 4 hija kelma biex tinkoraġġi. Il-profesija dak li ngħidu l-profesija fit-testament ġie ma diġà xejn ma li tgħid il-futur actually hija kelma biex tinkoraġġi. Għalhekk il-Bibja għalhekk Pawlu jgħid kollha kemm inkom tistgħu tipprofetizzaw wieħed wara l-ieħor, għandek kelma ta' kuraġġ għall-brother u għall-sister. U l-oħra li hawn min jekkategorizza mad-doni l-oħrajn, ma jiena nikkategorizzaw kol ma' daw id-doni. Hija il-don ta' discerniment tal-ispirti. Mhux discerniment
M'hemmx għax ġieli smajthom jgħidu well meaning it's okay mhux ħanoqogħdu niġġieldu fuqha. Imma jgħidu d-don m'hemmx ħadd minna m'għandu d-don ta' discerniment. Hawn min għandu iktar discerniment għax għandu iktar maturità. Qed tifhem? Inti immaġina t-tifel tiegħi jgħidli Daddy qed nitlob biex il-mulejtin id-don ta' discerniment. Jgħidlu 10 snin oħra, 5 snin oħra ħajkollok iktar discerniment minn dillan għandek illum. Għax kun għaddejt minn ċertu esperjenzi u kif teħħindu l-jom ħajjejnek ikollok iktar erf. Qed tifhmu ħajkollok iktar discerniment. Sewwa pereżempju jekk inti mor taqbes fuq dik il-bangla u ħadd tal-saqajk u grif saqajk, issa għandek iktar discerniment dal-borra m'intix qed tagħmilha. Qed tifhmu? Amen. Hallelujah. Amen. Thank you Jesus. Mela, isimgħu, kulħadd jibda b'daw id-doni. Mhux doni, sorry, daw il-punti. 1. Meta jkun hemm profesija jew jitkellem profeta, mela profesija jew kelma profetika, dawk l-erba' doni, speċjalment dawk it-tlieta l-ewwel tlieta, il-profesija, il-kelma tas-sapjenza u l-kelma tal-erf, daw jistgħu joperaw kollha kemm intkom fiha, apparti għandek is-sitta l-oħra, right? Meta jkun hemm kelma profetika jew profeta jitkellem, kelma profetika jew kelma number 1, dejjem tkun kelma għal persuna speċifika. Kemm importanti dal-punt? Kulħadd jgħidha għal persuna speċifika. Taf għaliex? Immaġina ġilettilkom di, mela jiena nikteb ittra pereżempju. Nikteb ittra lil Mario. Sewwa, ittra messaġġ speċifiku għal persuna speċifika. Sewwa u jiena ngħidlu brother kemm ħadna pjaċiri l-bira fil-għaxija u vera ħadd pjaċir, vera ħassejt li mħabba tal-missier meta tannaqna hekk. U inti din naf taqraħħa dil-oħta hawnhekk. Dik mhux ħad aqraħħa l-istess. Tit ngħidilkom għaliex revelazzjoni. Għax ma kienitx indirizzata lejla. Qed taqbdu aħwani. Mela meta l-Bibja tara kelma profetika, dejjem tkun indirizzata għal persuna speċifika. Amen? Alleluja. 2. Għal tiġi indirizzata, tiġi rilejsjata b'mod speċifiku in a specific way. 3, din hija importanti ħafna nistgħu nagħmlu pritka fuqha biżdi. Timing is important. Kulħadd jgħidha timing is important. Mela jekk di għandha bżonn kelma profetika għal dawk li intkom għandkom doni profetiċi plisi tal-muha di. Jekk jiena di ngħid pereżempju di l-oħta hawnhekk għandha bżonn kelma profetika, ma bli jekk ngħidilha issa mhux ħadd ħodha tajba. Jew nkella ħankissirha, jew nkella ħanħawadilha il-pedamenti ta' moħħha. Sewwa? U l-Ispirtu Talla jgħidlek stenna. Wait. Because these are all part of the kif Alla jopera. Mhux kull kelma mela hemm żmien u ħin speċifiku. Jiena ħadd ngħidilkom xi ħaġa ħwa. Ejn nagħmlu mod kelma mhux profetika, ma kelma ta' korrezzjoni. Ġifieri qed intik correction. Mhux rebuke, correction. Correction aħna niġu corrected. Kontinuament. Sew bil-kelma Alla, sew bil-Ispirtu Santu jikkorreġina. Jekk jiena pereżempju lill-ibni, kull darba li għamel żball nikkorreġih, tidnejlek x'għan nagħmlu? Ħanaqtalu qalbu. Imma tajjeb tali kellek tikkorreġih. Tajjeb imma fil-ħin tiegħu mhux kull darba li jieħu nefs nikkorreġih. Irid insib ħin, impoġġi miegħu ngħidlu isibni isma' ħanejlek. Innu tajtek qed tagħmel hekk u ilek sejjer biha, tajtek iċ-ċans biex narak għax qed induna waħdek. Issa please, jimporta tikkorreġiha di. Ma naqtalux qalbu. U qabli bħalna kollha l-għada jerġa' jagħmilha. U taf xi tagħmel bħala missier? Help him Jesus. Tala għajn waħda. Why do you think the Bible says love is blind? Għax inti ma tistax il-ħin kollu tuqgħod tikkorreġġi dak li jkun. Jiena faċli nagħmilha ta' pulizija u noqgħod nara d-difetti kollha tagħkom, mimlin difetti kollha ma bħalkom. Bħali. U noqgħod nikkorreġġi il-ħin kollu. Ġesu ħanin, tafx ħanamillek lilek ħanaqtelek qalbek. Alla l-missier ma jagħmilx hekk, imma min jaħseb li għandu xi ministeru jagħmel hekk.
Isma' Alla, iħobbok tal-ilek. Ma jridx ikissrek. U jekk oħtok jew aħuk ġiejlek xi ħaġa u kisrek, issa jista' jkun qed jimxi karnalment. U dak ħajkun test għalik. Kemm hemm minnkom dejjem inti xi test? Fil-kasejja għandi tantikom wieħed malaj. Kollha ngħaddu bit-testijiet. Jiena xi kultant intom taħsbu li Alla tiżbalja. Hawn xi ħadd jaħseb li Alla ma jafx din dak li inti għaddej fil-ħajja tiegħek. Żgur. Jiena nemmen. Mhux number one nemmen dejjem li dak kollu li għadu jġib kontra tiegħi Alla dejjem idawru għat-tajjeb. Temmen li dak kollu li għadu jġiblek jġiblu għat-tajjeb? U nemmen li hemm affarijiet testijiet. Mela jiena nemmen li Alla ma jbatlix mart. Settle, żgur. Alla mhux ħajbat li disgrazzi. Żgur. Imma Alla jibgħat li test tal-karattru. Żgur. 100% il-karattru tiegħek kien jarbilulek. Bart mhux ħajbatlek, demoni mhux ħajbatlek, disgrazzi mhux ħajbatlek, imma test tal-karattru tiegħek nista' nassigurak 1000% ħajbatlek. By the way, mhux lilek biss, inkluż lili. U jiena u inti rridu nikbru biex imbagħad vera nkunu nistgħu minn qalbna ngħidu aħna sejri minn glorja għal glorja. U qed niġu trasformati mhux mibdula ta' trans, ġifieri hemm tranzizzjoni. Jiena u inti trans. Aħna knisja ta' trans. Amen, halleluja. Il-trans vera beda ma' Kristu. Mela, għal nies speċifiku, għal persuna speċifika, mod speċifiku, għal ħin speċifiku, għal staġun speċifiku. Taf li hemm kelma, per eżempju jiena sejdukom hemm kliem li rċevejt profetikament li kun nirċevih illum żgur ma jgħoddlix. Żgur ma jgħodx. Għax mhux qiegħed dak l-istaġun. Alla jtik kelma li għandek bżonn għal dak l-istaġun. Tista' tkun kelma ta' correction, ta' ma mhux ħajkisrek żgur. Sekk inti xi ħadd għamillek xi ħaġa weġġek, ħajkollu issa, il-ħażin qatt ma ħan niġġustifikawh. Imma ħanejlek ukoll. L-iskrittura tafu li tgħid, Alla juża dak li xar ħażin, xorta biex dawra tajjeb. Jiena waħda mill-iktar skritturi li kelmitni daw l-aħħar xarej iktar minn qatt qabel fi 30 sena Kristjaneżmu. Daw l-aħħar xarej l-iktar skrittura li spikkat f'ħajti taf x'kienet? Romani 8:28. Alla jikkawża kollox u jdawwar kollox għal ġid tiegħi. Temnu li kollox id-dawwar għal ġid tiegħek. Mhux ħafna affarijiet ta' kollox. Kollox, għajd kollox. Dak kollu li ngħaddej minnu Alla kollu ħajdawru għal ġid tiegħi. Ejda, dak kollu li ngħaddej minnu bħalissa anke jekk nidher qiegħed fil-qiegħ ta' taħt il-qiegħ, xorta Alla ħajużah ħajdawru għal ġid tiegħi. Seta' ġie minn qiegħ l-infern, xorta ħajdawru għal ġid tiegħi. Amen. Għax jien inħobbu, halleluja. Amen. U jiena u inti rridu noħorġu minn da kollu, inlaqgħu. It-testjatu provat bin-nar. Amen. Kull kelma profetika oħra, isimgħu din importanti. Point 5 is always to redeem. Biex tifdi. Biex tifdi. Għed nitkellmu testament ġdid. Tħallax il-profet il-testament il-qadim ma' testament ġdid. Tinsiex fit-testament il-qadim l-unika vuċi kienet il-profeta. Illum il-ġurnata kollha kemm aħna nistgħu nisimgħu l-Spiritu Santu għandna l-kelma available. Amen. Mela kull kelma tittifdi. Tittifdi lilek, tittifdi s-sitwazzjoni tiegħek, tittifdi. 6. Kull kelma profetika, jew kull kelma li jagħti profeta, x'jagħmel? Tittibni. Tittibnik, mhux kisrek. Isma' jekk xi ħaġa taqlek u tkisrek, taċċetta'x li minn Alla, mhix minn Alla dik ħażis. Punt 7. Biex tinkoraġġi. Biex tinkoraġġi kiena xi ġimgħatilu qabel ma nqalat burraxka sewwa u kien hemm min ikkontribwixxa x'għandu l-sinu twila għal burraxka. Sewwa. U jaqbillek tindem fi Ġesus Kristu, ftakar il-Bibja tgħidlek kull kelma firħan titgħadder għandu kont quddiem Alla. Sewwa. Għal Kristu derlu li tini kelma ta' inkoraġġiment.
Il-ħolma l-ewwel rajt mewġa kbira ta' ħmieġ. I wasn't happy f'dik il-parta dik il-ħolma. Splużjoni u mewġa kbira ta' ħmieġ. Mbagħad rajt baħar sabiħ dieħel wara, rajt il-Kristu fuq u jiġi ħdejja jmissni tliet darbet u jixxokkjani u jgħidli ibni tani kelma partikolari biex għal-fidwa actually believe it or not dak kollu li ħajkollok tgħaddi minnu tbati li ħajtgħaddi minnu biex jifdi. Mbagħad qalt l-mu lejtin il-kuraġġ u s-saħħa ta' ħan għaddi minn dak kollu, għalli u messni tliet darbet ixxokkjan u għalli rċivi saħħa u kuraġġ. U fil-ħolma dak il-ħmieġ kollu taħti. Kollu kien taħti. Meta Ġesu jtik kelma bħal dik, get ready for battle. Or not against your wife, your husband, or your pastor, or your sister. Get ready to fight hell. And as a family, now I'm going to talk as a father. Stand together for each other. Amen. Biex tinkoraġġi punt 7, punt 8, biex tikkonferma. Kelma profetika hija biex tikkonferma dak li Alla diġà jaħdem fik, mhux biex tfaċċik. Il-Bibja mkien fit-Testament il-ġdid ma hija kelma biex tbixxejlek Alla x'għandek tagħmel rigward bħal speċi tillidjak. Aħna l-Bibja tgħidlek l-aktar mod ċar, Rumani kapitlu 8 vers 14-16 huwa l-Ispirtu Santu li jmexxik. Huwa l-kelma tal-Alla li huwa d-dawla għar-riġlejk. Mela meta jiena nirċivi kelma ta' konferma, waħda mill-affarijiet Romani kapitlu 9 vers 1-2. Pawli jgħidin il-kelma tagħti xhieda mal-ispirtu tiegħi. Jekk inti kelma taqlek, mhux għax tkun forsi correction, għalkemm ħafna drabi l-kelim profetiku word of knowledge u word of wisdom ma jkunux kelim correction, dejjem biex jibni. Imma jista' jkun forsi jiena bħala jinnaf ikolli isma'. Pastor, nirċivi kelma, ibni u tattendi il-kelma, għax jekk ħatamel da, mela mekk tkolli correction. Jekk ħatamelek jew ħatejtek qabli ħadkun ta' dannu għalik, ħatweġġek jew ħatweġġa ħatiħor. Don't be afraid of correction. Correction is good. Amen. Punt 9. Kelma profetika fil-Bibja ħanitkellmu, fit-Testament il-ġdid ħanitkellmu. Mux bħal fit-Testament il-qadim. Il-Testament il-qadim il-profeta kien jopera waħdu, għarrasu fid-deżert. Fit-Testament il-ġdid il-profeta huwa fil-Knisja. U jitkellem mal-Knisja li huwa parti minna. It makes a lot of difference. This will qualify a lot of so-called prophets, I know. That they go from one church to the other. They are not accountable or under any covering. Tittersbek kelma profetika. Isma' missierek spirituali, għax anke jekk ikollu kelma profetika ħajjgħidilek biex jibnik mhux biex kisrek. Amen. Punt 11. Il-profeti fit-Testament tal-Qdim joperaw taħt ordni apostolika. M'għandhomx jaqsmu xejn fit-Testament tal-Qdim, totali m'għandhomx jaqsmu xejn. Il-profeti fit-Testament il-ġdid joperaw taħt ordni apostolika. Punt 12. 11 kien joperaw taħt ordni apostolika. Punt 12. Ma joperawx għar-rashom u mhumiex l-unika vuċi. Għalhekk rajna l-profeti jistgħu jikkorreġġu jew jżommu l-profeti oħra kontabbli. Mela, illum il-ġurnata punt 13 għandna l-kelma tal-Alla, il-Bibja, u għandna l-Ispirtu Santu li jgwidana. U punt 14, dak li diġà tilkom. L-ebda mill-ministeri fit-Testament il-ġdid u laqqas qadim ma huma infallibbli. Ħadd. Kollha nistgħu niżbaljaw. Anzi, tidnejlek 100%, kollha ħadd iżbaljaw. Mhux kollha ħadd iżbaljaw, kollha niżbaljaw. U tidnejlek xi tallim fil-ħajja tiegħi jien 30 sena Kristjan. Xahar ieħor nagħlaq fl-ewwel ta' Ġunju nagħlaq 30 sena fi Kristu ningrazzjalla qatt ma rest lura. Mħanilek xi ħaġa. Tidnejlek x'għallimni l-mulejma waħda mill-affarijiet tal-lim daw iż-żmien kollha? Id-ġifija tiegħek huwa t-test tiegħi. Misterja qed ngħidlek. Dak kerf. Id-ġifija tiegħek, id-ġifija ta' dak
vera jista' jiżbalja u għandi ngħidlu u please jekk tara aħuk jiżbalja mhux murtajt il-knisja mbagħad murtajt lilu x'issa nutli. Għid lilu. Jew lila. Għax nibża. Mela, keep your mouth shut and pray. So, jekk kienet nara l-Edwin jiżbalja, ngħidlu isma' brother, qod attent għax qed tgħidlek jew qed tagħmelek. Mela, jiena nara l-Edwin jiżbalja. L-ewwel mbagħad immur ngħid l-oħti, mbagħad ngħid il-ħi, isma' inti rajt x'għamel Edwin, isma' inti rajt x'għamel ċatta, diġà x'għamel. Ejja morru ngħidulu, ma niggangjaw kontra, x'dex jaħmeriet huma. Mela m'għandniex naqa' prinċipji bibliċi. Ftakar li l-Bibja tgħidlek dak li inti tagħmel ma' ħadd ieħor. Iżir mija għahwa. Issa, daw l-affarijiet nitgħallmu. U forsi ġud minnkom ċertu affarijiet ma kontux tafuhom, imma għandna nkunu nafuhom. Sewwa hemm prinċipji. Ftakar, jekk ħadd tagħmel xi ħaġa biex tfarrak, iqaf. Jekk inti jekk tara jien naf il-ħija Mario għaw in-naħa l-oħra kombinazzjoni. Mario on the left and Mario on the right. Sewa? U jien naf għamel xi ħaġa bħalma nagħmlu kollha kemm aħna. X'għedna li għandna nagħmlu? Mhux immur ngħid xi tlieta min nies jew erba' min nies jew ħamsa min nies. U mbagħad immur ngħidlu. Issa fatta la żorba, issa tulejt, issa nagħmlu ħadwar tgħidlu. Mela, u jien naf, għazimawni sewa, di ħanil-fizikalli. U jien naf il-mara ta' Mario, ma tafx li per eżempju Mario joħroġ minna u mbagħad wara jmur jpejjeb is-sigarett. U din ma tidux jpejjeb is-sigarett. U xi ħadd imur isma' inti taf li raġel tiegħek qed ipejjeb is-sigarett. Very nice of you. You just contributed to a fight in the marriage. You know what you call that? Demonic work. Għax inti ma kellekx spina dorsali tmur tgħid il-Mario. U minn għamilha sewa preżenti u sew fuq YouTube u Facebook jaqbillek tindem. Some pray for marriages and some pray over marriages. Some pray for marriages and some pray way over marriages. Jekk inti li qed tagħmel u qed tgħid mhux jibni l-ħuk jew l-oħtok, int qed tikkontribwixxi għal xogħol tad-demonju. U qod attent. Attent. Għaw min jizbalja u ma jkunx jaf li jizbalja. Ġili jizbaljajt u ma tkunx jaf li jizbalja u ma ċaħat iġi l-ek izmint jemmek u għadġajtni ta' jena, ma konx naf skużani ta' u dispiċajem. Issa ħanti komparir u kol. Għajn għamlu mot jena, jien naf xaħat u għadġani mux pala pastor, ġas pala bnida. U jena nġinej l-ek isma, sister, dak li inti jed, dak nar u għadġajtni. Issa jena naħfille. Inti tgħidlu ma għamiltlek xejn. Pax tgħidli ma għamiltlek xejn, la inti weġġajtni. Inti issa kronoloġija. Li forsi nemmen li ma kellek l-ebda intenzjoni tweġġani, imma kun onesta, kun umli. Skużani weġġajtek, ma kellix l-intenzjoni li weġġak aħfilli. Hekk il dak il-bniedem. Dewwejtlu qalbu. Aħna weġġaw xulxin, għax aħna fil-dem l-laħam. ċikolna namlu paprati laqqas inkun naf li għatna ġiċi bħal buħda mill-papri li jem San Anton. U din hija tajba fir-relazzjoni bej l-aħwa, din hija relazzjoni tajba bej l-ħbib, dan huwa prinċipju tajjeb bej il-mara u r-raġel. Ma jada kollu
għalfej ma għamiltlek xejn. La sennafti. Jekk inti lil żewġek jew lil martek qed tgħidlek weġġajtni, jew huwa tgħidlek weġġajt, xejn li ma għamiltlek xejn. Skużani ma weġġajtlek, marċi weġġek. Aħfilni. That's it. Unaċċetta li inti weġġajtni ma kellekx intenzjoni. Issa jekk kellek l-intenzjoni, għandek bżonn tindem. U tuħodni niekol iklab xejn. Sewa, imma naħseb jiena nemmen li minnu ta' Kristu vera ma naħsibx fil-ħodu bl-intenzjoni li tiweġġa xi ħadd, imma peress li aħna qed nikbru. Ejmen aħwa? Qed tallimna xi ħaġa llejla? Amen. Lesti li napplikaw daw il-prinċipji bl-għajnuna tella. Amen eżaħwa. Ħanaqralkom l-aħħar profezija, Proverbi 26-20. 26-20. Proverbi 26, versu 20. Proverbs 26. Ejja zbejjaħ. Halleluja. Għamilina mużika sabiħ. Mela, Proverbs 26. U vers 20. Spiċċa l-programm. Baxxilu, Aziz, baxxilu, ġbin, baxxilu. Aj, ma jazra. All right, ara xħatejt l-iskrittura. Versu xin, u ħafna bħala dita. Jekk ma jkunx hemm ħatab, jintefa' n-nar. Kulħadd jgħid, fl-isem tal-Misier. Tal-Ben, tal-Spiritu Santu, ora pro nobis. Battu għadi. ċikultant il-ħatab ikun Facebook, Twitter, whatever, imma ċikultant ikunu kolaw bil-paroli. Jekk ma jkunx hemm ħatab, jintefa' n-nar. Jekk ma jkunx hemm il-manifest fes, jieqaf il-ġliq bħal faħam għal-ġamar u l-ħatab għal-nar, ekk il-ġelliet biex ikebbes it-tilwim. Klim is-sefsif bħal ikel bnin li jinżel saqieħ l-istanku. Ħanejdilkom ħaġa, u ħaneqafaw, nispera. Min jiġi fesfislek, qed jivvalenak. U ma jħobbokx. Għax tefalek zerrija issa ġafik li laqqas taf li qed tħassrek. Jekk għamiltu inti dan, għad baqlek ċans tindem u titlob l-Alla maħfra. Ismawni, River of Love. If u saqsu, x'ġaralu dak, x'ġarala dik. I'm gonna tell you, please mind your own blessed business. Stop being nosy, curious, curiosity kill the cat. Tiftakru dak curiosity kill the cat? Kien hemm grupp tal-kant. Naħseb jeżistu River of Love, ġewwa hawnhekk River of Love dak il-grupp. Curiosity kill the cat. If u aħwa, please. Silence is still golden. Amen. Thank you, Lord. Ayan blifra. Ayan talbu flimkien. Oh, Jesus. Kulħadd jgħid talba minn qalbek waraj, jgħid ħadtu pjaċi. Amen. Ix-xerja waħda l-messaġġ. Jina l-lejla tkellim bħala pastor u bħala missier ta' din il-familja. Amen. Issa applikaw. Jina wkoll qed napplikaw. Da kollu jattalija da. Kollu jattalija. Ejn itolbu aħwa. Missi Qadis. Nirringrazzjawk tal-kelma sabiħa u qaddisa tiegħek. Li dejjem tibni l-Knisja tiegħek. Ġesu. Inti qed tibni l-Knisja tiegħek. Inti qed timmatura lill-arusa tiegħek.
inti qed tirfina l-Knisja tiegħek. U aħna nafu, sew mill-kelma u sew mill-kelma profetika ta' din is-sena. Li inti qed tarbel il-qlub. Għallimna mulej. Biex ikollna l-istess taħbita ta' qalbek. Għal kull sitwazzjoni. Nimxu b'kompassjoni. Nistennew il-żminijiet tiegħek, l-istaġuni tiegħek, il-ħinijiet tiegħek. Nimxu bl-erf mulej u bil-aqal. Mulej poġġi gwardja, poġġi bib fuq xuftejna. Biex noqogħdu attenti x'ngħidu, biex dak li ngħidu nibnu lil-ħutna bih. U fejn hemm ħu jew waqt li għaddejjin minn sitwazzjonijiet diffiċli fil-ħajja tagħhom, m'hemm bżonn inkun naf is-sigriti kollha ta' ħajjithom. Nitlob għalihom mulej. Abba Messi. Għax aħna l-kol kemm aħna ngħaddu sew minn żmien tajjeb u żmien diffiċli. U m'għandix għalfejn nkun naf mulej dak kollu li bniedem għaddej minnu. Spiritu Santu għejni. Il-kelma li smajna lejla, ejna ħanejxuha Ġesu. Mulej qaddis fejn jiena żbaljajt, jiena kontribwixxejt biex naqta' qalb xi ħadd, nweġġa' xi ħadd. Forsi mhux bl-intenzjoni tiegħi, imma għamilta xorta. Mhux bl-intenzjoni li nkisser, imma għamilta xorta. Aħfirli mulej. U għejni biex nagħmel l-affarijiet sew. Nirranġa fejn hemm it-tifrik. Nirranġa u nejn indewwi bl-imħabba tiegħek, mhux għax irid inkun naf, indewwi l-qlub minn ġewwa. Ġesu, irċievi glorja u tifħir. Grazzi tal-familja li tajtni. Maħniex perfetti mulej, imminti perfett. U nafu li l-pjan tiegħek iseħħu jsir. U dak kollu l-għadu ġab kontra tiegħi jew kontra tagħna, inti qed iddawru għal ġid. Għax inti taf mulej li jiena nħobbok. U jiena msejjaħ skont l-iskop divin tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Halleluja. Il-paċi ma'kom eżis YouTube u Facebook. Narawkom nar is-sibt li ġej il-ħadd.